nisselmu l-kom u l-għawkom għal-episodju jħor ta' triq tagħna u dil-ġimgħa qegħdin il-qrendi eżattament fi triq it-tempesta. X'taffu għad-triq. Niġu għal waħda, niġu! Ħoħseb int jagħmel għall-kafe. Hemm wara nibdew. O malli d-danu san, fetħu għal-om, li ġejjin fitri il-tempesta, xieġri jien fetħu bib is-sema. Għamilna xi tliet tiem, erba' tiem, xi taqliel u ma stajniex niġu. Imma llum, mal-irġurnata, weriet raġġi ta' xemx sodisfaċenti mimlijin vitamina D, fej tarana, hawnhekk il-qrendi. Kemm nistenna naqra lil Daniel, nkunu nistgħu waslulkom il- Il-ħsibijiet tan-nies li joqogħdu hawnhekk fil-qrendi. Hawnhekk mela dik triq it-tempesta. Tajjeb. U hemm isfel il-maqluba, hux hekk. Jgħidu li hemm konnessjoni bejniethom ġieli żmajtu għall-istorja. Kienu raħal, żgħir, jgħidu li kienu ħafna nies ħsiena. Nies ħsiena? Nies ħsiena. U mamma mija. U kien għamel xi terremot u infetħed il-bokka u kull ma kienet fadal il-kappella żgħira. Di ma kienet il-kappella żgħira tal-ġenb. Fim, ġifieri isu saret dan it-terremot biex tella il-ħażen ma' żgħira. Eżatt. Il-maqluba hija sinkhole. Sinkhole tifforma meta ilma tax-xita li jkun aċidus jiskula fil-blata u l-blata titerra. Titerra b'tali mod li jiffurmaw erien. U ovvjament, wara ammont ta' żmien, il-blata tisfronda għal isfel. U hekk iffurmat il-maqluba. Il-fenomenu tal-maqluba x'aktarx li seħħ fis-sena 1343. U għalkemm għandna dokumentat li sar terremot f'dak iż-żmien, wis probabbli kienet minħabba it-teżiża li nħasset meta l-art sfrundat. Għalhekk ma naħsbux li huwa veru li l-sfrundat la minħabba terremot u laqqas minħabba tempesta, imma sinkhole hija xi ħaġa hija fenomenu li seħħ wara ħafna żmien. F'Malta naraw aktar fenomeni bħal dawk, eżempju sempliċi huwa d-dwejra ta' Għawdex, però dan ma seħħx daqshekk riċenti imma ħafna żmien qabel meta l-gżejjer Maltin kienu għadhom qed jiffurmaw. Hemm isfel hemm nof żbejr. Ġifieri dak jindika xi ħaġa dak. Kiet it-taraħ? Le, mhux isfel net. Il-fuq, kiet it-taraħ, għandna naħdu ktaraħ. Ejja, tlaqna, qed tara. Ħanajdlek imma sabiħ hawnhekk għamluħu, ġifier il-kappella di tal-ġemp. Dik għandha 700 dej. Dik għandha 700 sena. 700 sena. Ġifier dik il-kappella li baqgħet mbagħad komp. Mbagħad għamlu di wara. Mbagħad għamlu di magħha. Fimt, tlaqna bil-mod. Il-fuq kanaw soru. Kienu jidew. Is-soru? Le, kienu nies ħsiena. U kien qed tgħidilhom, tgħidilhom. Is-soru? Is-soru tgħidilhom u trid jiġri xi ħaġa għax hawn ħafna ħażin. U ġara hu. Imbagħad niżlet il-maqluba sor terremot u l-kamra tagħha baqgħet hemm fix-xifer żgħar. Fit-tempesta di dejja. Sewwa. Ma rajtx il-lieħoru. X'inhu? Għax għandukom għalli biex nistenni ħaw ma nistan żibbun kien. Minu? Dak li jkun miegħi. Doktor Lem. M'għandix hemm isfelu. Ħan iċċekkja. Thank you sieħbi. Ciao. Ħarabet ir-ross! Ħarabet ir-ross, ħarabet ir-ross! Muħelu rajtu! Ilmu fedili dak. Muħelu. Ili ma nara wieħed hekk. Disbaħas wil in-nar dak jien. Ara miksi, rajtu? Jara, ma tijen. Għadu miksi. Dak birkin. Kien ikun jemlew minnu dak, bil-fors. U ġifieri xi ħaġa ġara biex jaqgħod. Xi ħaġa ġara mela. Ofsa Mattew jilħaq er-rummin, kol rummina. Kontu tinżlu, eh? Konna ninżlu mit-taraġġ minn hawnhekk, hawnhekk hawn taraġġ dejjaq. Irid jagħmel sitt pulsieri, f'salt imma. Jagħmel sitt pulsieri u jegħreq. U tagħmel sitt pulsieri hu. Da fitta il-ħajt fit-tarfa żatti jgħid. Ġifieri kuku wara mhux ħajmluh fit-tarf. Mhux hekk. Dak kien item, dik kien hemm da. Kien item mbagħad fronda kollox. Dan. Fejja ta' inni nofsija inni.
Emisferija. Mela, jien qiegħed eżatt minn fejn xi darba kien jeżistu taraġġ jidher għall-emisfer. Imma qed ngħidilkom jien mhix l-iktar ħaġa faċli biex tinżel. Ma nissuġġerulkom ħaġa tinżlu. Sawa ma nistax tgħid, ma nafx hemm emisfer. Iwa, ma. Trid tkun professjonist biex tinżel. Terġax titlaqni waħdi. Għax mhux sew. Ma xaf jgħidu l-maqluba l-maħluba ġib. U dak kien it-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u ntu komparir biex tiġu hawnhekk u tgawdu dan il-ġimgħel li hemm hawnhekk. Mhuwiex ma tistax inżel bil-pusċer. Bla dik diskurs. U l-ġimgħa d-dieħla min jaf f'liema triq ħankunu. Ħaġġa ċatt.